Infrastruttura Malta ħabbret li saru aktar minn 500 triq madwar Malta Għawdex. Dawn kollha jiffurmaw parti minn investiment nazzjonali ta' 700 miljun euro mifrux fuq medda ta' 7 snin. Waqt iżjara fi triq il-Forġa fin-Naxxar fejn diġà tlestit l-ewwel fażi tal-bini mill-ġdid tagħha, Infrastruttura Malta ħabbret li bniet mill-ġdid 55 triq tul it-tieni sena tal-Pjan Nazzjonali tagħha. Dawn ix-xogħlijiet jammontaw għal aktar minn 110 kilometri ta' toroq mibnija mill-ġdid, li fihom l-Aġenzija tejbet 215 kilometru ta' bankini u poġġiet madwar 370 kilometru ta' sistemi ġodda taħt l-art li jinkludu pajpijiet tal-ilma, katusi ta' drenaġġ, kanali għall-ilma tax-xita, cables tal-elettriku u trinek għal cables tal-internet u servizzi oħra ta' telekomunikazzjoni. Biex lestew il-bini mill-ġdid tat-toroq il-ħaddiema użaw madwar 352,000 tunnellata ta' asfalt. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch saħaq li dawn il-proġetti juru il-viżjoni holistika li għandu dan il-Gvern li huwa favur l-ambjent aħjar u favur l-aqwa sigurtà possibbli fit-toroq. Il-Gvern qiegħed iżomm il-kelma tiegħu u għedna li se nagħmlu b'700 miljun investiment fit-toroq tagħna f'7 snin, 100 miljun fis-sena għaliex il-Kunsill qatt ma kellhom il-flus biex jagħmlu t-toroq u qed nagħmlu f'kull lokalità. Is-Sindku tal-lokalità Anne-Marie Muscat Fenekadami irringrazzjat lill-Infrastruttura Malta għax-xogħol li qed tagħmel biex ikomplu jgħinu lill-komunità naxxarija. Nirringrazzja lill-Ministru Ian Borch u lill-Infrastructure, ovvjament li saret din it-triq li kellha tinbeda bil-ġdid u kien fiha ħafna xogħol.